Fil-każin nazzjonalista taż-Żurriq, il-kap nazzjonalista Bernard Grech is-sokta bl-attakki ħarxa tiegħu fuq il-budget. Għalih il-budget li ppreżenta il-Gvern it-tnejn li għadda kien fih il-kliem fil-vojt. Minflok soluzzjonijiet kien hemm kliem fil-vojt. Quddiem miżuri soċjali bħal żieda fil-pensjonijiet, għajnuniet għal persuni b'diżabilità, kumpens addizzjonali għall-oli tal-ħajja lil nies vulnerabbli u għotja ta' €10,000 lil first time buyers, Bernard Grech infex jattakka lill-Prim Ministru u lill-Ministru għall-Finanzi. Clyde u Robert evidentement ma għandhom ebda soluzzjoni għal diffikultajiet illi għandhom in-nies. Waqt dan id-diskors, Bernard Grech għal darba darbtej għall il-budget li fih hemm iddedikati iżjed minn €600 miljun għal prezzijiet stabbli fil-kontijiet tad-dawl huwa more of the same. Miu kompla il-kelliem għal finanzi tal-Partit Nazzjonalista Jerome Caruana li fil-jiem li għaddew ippreżenta mal-kap id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista deskritt mill-medja bħala mess u mimlit gerfix. Dan il-budget fis-sustanza ma jgħid xejn. Ma naqqas ukoll li Caruana żied mal-messaġġ ta' Bernard Grech li qal li l-Gvern qed iberbaq il-flus fuqat li l-kap tal-Oppożizzjoni tenna hekk. Però huwa budget ukoll kosmetiku.